Taħt xita ma taqta' xejn f'Taslima 2 wara nofsinhar instab katavru ta' raġel f'bagalja sewda. L-aħbar żvelati tvmnews.mt. Il-pulizija sejħet fuq il-post wara li l-bagalja nstabet f'wiċċ il-baħar ftit il-barra mix-xatta ta' Sliema u tefa' ta' ġebla l-bot minn Manuel Island. Minnu fih fuq il-post waslu qatt ta' pulizija li bdew b'ħidma biex itellgħu il-bagalja mill-baħar. Il-persuna mejta għadha mhix identifikata. TVM News jista' jiżvela li fil-bagalja nstabu l-parti ċentrali tal-ġisem u ras. Sorsi qrib l-investigazzjoni tal-pulizija spjegaw li l-fatt li l-vittma nstab fil-baħar l-identifikazzjoni tar-raġel tagħmel aktar diffiċli għal fatt li l-katavru jiddeterjora ħafna aktar malajr. Is-sejba makabra tal-bagalja propju 2 wara nofsinhar hawnhekk għall-ħabta tas-Satej. Il-bagalja tellet propju minn hawnhekk stajna osservaw meta wasalna fuq il-posta hawnhekk infakru triq ix-xatt bejn il-Gżira u Taslima. Diversi pulizija kienu hawnhekk iċċirkondaw propju dawn l-inħawi u anki membri tal-EOD tal-Forzi Armati ispezzjonaw anki il-baħar biex jaraw jekk possibilment isibux affarijiet relatati propju ma' dan il-każ. Xhieda fuq il-post qalu ma' TVM News li l-bagalja ġiet innotata f'wiċċ il-baħar minn raġel Skoċċiż li min jeddu avviċina l-pulizija b'dettalji dwar dak li sab. Wara s-sejba makabra l-pulizija tal-forensika daħlu l-bagalja f'borza tal-plastik bajda u għabbewa fil-van tal-mejtin. Minn hemm ittieħdet il-kamra mortwarja fl-isptar Mater Dei fejn fissjat li ġejjin mistennija ssir l-awtopsja fuq il-partijiet tal-katavru misjub fil-baħar. Dwar il-każ għaddej ankjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Ian Farrugia li ħatar bosta esperti biex jassistu fl-inkjesta. L-investigazzjoni tal-pulizija għadhom għaddejjin biex fost l-oħrajn tiġi stabbilita l-identità tal-vittma u biex jiġu determinati ċ-ċirkostanzi tal-każ.